L-Awtorità ta' Djar u l-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali iffirmaw ftehim li se jara 3 miljun euro mill-NDSF imorru għall-iskema New Hope. Din l-iskema se tiżgura li persuni b'diżabilità jew dawk b'ċertu kundizzjonijiet mediċi bħal ħaddieħor jingħataw self mill-banek għal xiri ta' proprjetà. Bekk l-Awtorità ta' Djar se tidħol f'isem ix-xerrejja biex jingħataw l-opportunità li jsiru sidien ta' darhom għall-ewwel darba. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes qal li din l-iskema ntlaqet b'mod pożittiv ferm mindu tħabbret mill-Prim Ministru aktar kmieni dan ix-xahar. Hemmhekk fejn falla s-suq qed jidħol l-Istat jintervjeni u jassigura li dak il-proċess jibqa' għaddej. B'hekk dawn in-nies ħajkunu qegħdin jisiru sidien ta' darhom għall-ewwel darba bl-għajnuna ta' din l-iskema wkoll. Is-Segretarju Parlamentari Alex Muscat innota l-għan prinċipali li jinħoloq dan il-fond, dak li l-Gvern ikun f'pożizzjoni aħjar li jgħin faxex differenti tas-soċjetà. Għalhekk twieled l-NDSF biex niffinanzjaw dawn l-iskopijiet soċjali ngħidulhom jiena u dik hija r-ruħ soċjali illi għandu dan il-Gvern u dan kollu qed nagħmluh mingħajr ma naffettwaw il-finanzi tal-pajjiż. Dan huwa investiment ieħor fis-soċjetà kif 3 miljun euro li se jinħarġu mill-NDSF għandhom lan li jkompli jkattru lill-ekonomija Maltija filwaqt li jgħinu persuni li fil-passat kienu żvantaġġjati isiru sidien ta' darhom.